Komplew jispikkaw ir-reazzjonijiet pożittivi għal konsultazzjoni li qed iwettaq il-Gvern brabta mal-viżjoni ekonomika tiegħu għal 10 snin li ġejjin. Fost dawn kien hemm John Magro mill-kumpanija Magro Brothers li esprima sodisfazzjon tiegħu dwar l-importanza li ngħata s-settur ambjentali. Ħadd pjaċir ħafna nara illi l-environment kien suġġett wieħed mill-pillars għal viżjoni ekonomika tal-futur tal-pajjiżna. Jalla dawn l-affarijiet jibqgħu jsiru u jkun hemm iżjed għarfien dwar l-environment tagħna. L-ekonomista u lettur fl-Università ta' Malta Mary Briguglio spjegat l-importanza ta' din il-viżjoni u elenkat numru ta' aspirazzjonijiet li din tinkludi fih dana. Ir-reazzjoni tiegħi lejn il-viżjoni li tqasmet ilna dalodu hija li hija waħda li taspira ħafna il fuq, ġifieri għandha ħafna aspirazzjonijiet li jiena personalment naqbel magħhom, pereżempju l-enfasi fuq il-kwalità tal-ħajja, l-enfasi fuq il-kuraġġ u l-kompassjoni, l-enfasi pereżempju fuq li rridu nimxu lil milli nkejlu l-ekonomija biss bħala GDP, l-aspirazzjonijiet huma dawk tajbin. Intervjena wkoll il-professur Ian Refalo hekk kif spjega li dawn it-tip ta' konsultazzjonijiet huma kruċjali għad-demokrazija ta' pajjiżna. Naħseb din id-diskussjoni u dan ir-rapport hija ħaġa sewwa u hija it-triq fuq li ma għandna nimxu fil-futur bħala demokrazija. Il-kap eżekuttiv tal-Kamra tal-Kummerċ Martes Portelli sostnit kif din il-viżjoni jitfit mal-istrateġija tal-Gvern għal wara l-pandemija huma konformi mal-pilastri li l-Kamra tal-Kummerċ stess tiffoka l-ħidma tagħha fuqhom. Naħsbu li dan huwa mudell illi jista' jkun wieħed tajjeb għal pajjiżna, l-importanti però illi meta niġu għal pjan ta' implementazzjoni għall-implementazzjoni tiegħu ikun hemm diskussjonijiet kontinwi mal-stakeholders, diskussjonijiet kontinwi mal-industrija biex naraw kif dal-pjan jista' attwalment jitwettaq fi żmien tajjeb, jitwettaq ukoll b'mod realistiku.